Il-poplu qed jafdana u din hija responsabilità kbira u huwa propju għalhekk illi ma tista' tieqaf taħdem qatt. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta fuq Net Television insista fuq l-importanza kbira li l-politiċi jżommu kuntatt man-nies dejjem u kull ħin. Wara r-riżultati li ħarġu tul il-jum tal-Erba', Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jisma' lill-poplu sabiex il-politika tiegħu tibqa' ħajja. Dan huwa partit il qed jikber. Dan huwa partit illi il-poplu reġa' beda iħares lejh u jafdaħ iżjed, żgur illi issa fejn għandna l-maġġoranza għandna iktar responsabilità għax irridu nibdew insewwu l-iżbalji ta' ħaddieħor. Żgur illi għandna aktar responsabilità fejn għandna aktar rappreżentanza għaliex ifisser il-poplu qed jgħid nisma' ħantikom raġel jew mara oħra f'dik il-lokalità. Bernard Grech insista li l-frott ta' din il-ħidma tant viċin in-nies derbit ċar fir-riżultati tal-kunsilli lokali e kif il-Partit Nazzjonalista żied fil-voti b'mod sostanzjali f'diversi lokalitajiet madwar pajjiżna. Bernard Grech tenna li l-Partit Nazzjonalista huwa wieħed li dejjem qed jikber u jiġġenera ruħu b'numru ta' kunsillieri eletti matul l-att tal-voti tal-Erba', kunsillieri ta' etajiet varji u anka uċuħ ġotta. U għaffakkar kif il-Partit Nazzjonalista tassew għandu viżjoni u żamm lin-nies fiċ-ċentru tal-politika tiegħu, filwaqt li l-Partit Laburista għażel li jattakka lil ħaddiema tal-Gvern. Fadlilna x'namlu, ifisser li għandna aktar responsabilità, però jfisser ukoll li issa għandna aktar kuraġġ biex inkomplu naħdmu ħalli nkomplu nagħmlu l-ġid fil-ħajja tan-nies. Fuq Net Television il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza s-sitwazzjoni li jinsabu fija l-għallima biftejjim settorali li għadu qed jiġi diskuss wara ħafna snin, fejn spjega wkoll li l-Gvern issa qed juri li huwa wieħed bla pjan u soluzzjonijiet u dan ħareġ ċar bil-wedit li saru mill-Gvern u li sfaw fix-xejn.